Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab lest biex jieħu tmexxija tal-pajjiż b'viżjoni li sostna hija mibnija fuq proposti konkreti u mfassla skont il-bżonnijiet tan-nies. Waqt attività politika fil-Belt, Dr. Borg qal li l-elezzjoni issejħed sena qabel iż-żmien minħabba dak li sejjaħ paniku min-naħa tal-Gvern, iżda sostna li l-Partit Nazzjonalista kien ippreparat sa mill-ewwel jum tal-kampanja b'tim u b'miżuri konkreti. Il-Kap Nazzjonalista qal li s-saħħa tkun priorità taħt Gvern Nazzjonalista u għawiet investiment fl-infrastruttura tas saħħa fil-ħaddiema u fil-mediċini, kif ukoll netwerk ġdid ta' sptarijiet fit-tramuntana ta' Malta u Għawdex. Tenna wkoll il-proposta biex il-mediċini kollha tal-kanċer jingħataw b'xejn. Dwar il-pensjonanti, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi żieda ta' 650 euro fis-sena fil-pensjonijiet, tabib b'xejn għall-anzjani li għajxu waħedhom u sistema ta' tqassim tal-mediċini fid-djar tagħhom. Semma wkoll qotja ta' 2000 euro fis-sena l-nannit li jieħdu ħsieb lin-nepotijiet tagħhom, kif ukoll aktar appoġġ finanzjarju għall-anzjani li għajxu f'djar tal-anzjani privati jew waħedhom. Il-Kap Nazzjonalista tenna wkoll il-weda biex il-kontijiet tad-dawl jitnaqsu b'medja ta' 30%, miżura li qal tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar. Fid-diskors tiegħu, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jippromovi politika pożittiva li taqgħat lill-pajjiż u li tagħti nifs ġdid liż-żgħażagħ, lill-familji, lill-ħaddiema u lin-negozji.